Ari mill evangelium għaddis skont San Matteo. F'dak iż-żmien, Ġesu qal id-dixxipli tiegħu: Bħal fi żmien Noe, hekk tkun il-miġja il ta' bin il-bniedem. Għax kif fi żmien ta' qabel id-diluvju kienu jiklu u jxorbu, jizzewġu u jizzewġu, sa kinar li Noe daħal fl-arka, u b'xemm ma ntebħu sa ma wasal id-diluvju u ġar lil kulħat ek tkun il-midġja ta' bin il-bniedem. Imbaħt tnejn ikunu fl-alqa, wieħed jittieħed u liħor jitħalla. Zewċ nisa ikunu jitħnu fl-imkien, wahda t u l oħra titħalla. Isru mela, għax ma ta' il-jum li fih jieġi sitkom. Kunu għafu dan li kiku sit id-dar kellu jkun jaf fl-imasara tal-lejl se jieġi l-ħallil kien jisar u ma jħallix min jinfidlu il-ħitan ta' daru. Mela kunu lesti jintom u koll, għax ma tistgħu tobsru s-sija li fija jiġi bin il-bniedem. Il-kelma tal-mulej. Meta jkun dak il-jum ħat ma jaf xejn. Lanqas l-anġli tas-sema, lanqas liben hlif il-missir wahdu. L-Evangelium tal ewwel ħat tal-avvent ma jibdiex dan il-vers imma bil-vers li jiġi dritt wara. Imma rajt dan il-vers għalix jintroduċi. E l evangelju li għadna kif smajna dwar il-prezenza glorjuza u rebbieħam ta' Sidna Ġesu Kristu. Din il-prezenza li għja imwasla li l bħala il-midġija ta' Kristu fjum u fsija li jgħi muħbija għal kullħat ħlif għal missir. Lanqas Kristu ma jaf b'din il-midġatija u stess. Sant'Agostino juweġi bina li Kristu jinjora din il-kurzita, għax bħala veru b'nida mukol, ma kienieċ il-missjoni tijow li juri il-jum u s-sija tal-midġja tijow. Il-missjon ta' Kristu fosna kienet pjuttost li jingawdu il-prezenza ta' Alla fosna. Imma imbat, kif jallimna San Paul fitratiju l-Rumani, meta Kristu għamin bejn l ħa s-seta kolla ta' liben naturali ta' għalla, ħagġa waħda ma' għalla, kif kien sa' Naturalment, dan il-vers jishtiq jallimna li moħna mandu xikun medi f'kull bla serħan, bħalma fil-fat ġara kamil darba e, fil-istoria, imma imbat fil-vrus ta' wara li smajna, Kristu na’ fiex ta' sew għandu ikun medi moħna. Kif smajna? Bħalma fi zmin noħeħ, ekk tkun il-midġja ta' bin il-bniedem. Kif kien zmin noħeħ? L-istoria ta' noħeħ nsibuwa fil-ktib tal-Genesis kapitlu 6. F'lanin ta' Alla ma kienx zmin sabiħ. Mil-bidu l-istoria ta' noħeħ t id-dnub tal-bnedmin, meta il-bniedem propju jaqsam il-limiti tijow fil-dizubbidjenza tijow lejn Alla. U bħal donnu, fċertu ċirkustanzi gravi, Alla jippermetti l-effetti korro ta' d-dizubbidjenza tana biex il-ġust iġi protett u il-bniedem jissaffa. Fil-kasta d-luvju, muwiex li skop tana li nistudjaw jekk dan kienx purament fenomenu naturali. L-iskrittura disa tal-limna li għalla in eda b'dan il-fenomenu naturali biex isalva li tajjeb u jisafi id-dinja mill ħazen Mela xkien dan il ħazen kbir fi żmien Noe? Kapitlu 6. Jiedinna, sob beħ il-mulej li jagħmel il-bnidem fl-art, Ela f'qalbu u qal neqret il-bniedem li minn fuq lart mill bniedem salbejjem. id dnub tant kien gravi li jalla id-dispjaċieħ propju il ħalaqna. U mal-bniedem weħlu kol l-annimal. Eku, dan it tip ta' dnub huwa imsemmi fil-vrus 4 ta' kapitlu 6 tal genesis Dawk iż-żminijiet kienem il-ġiganti fl-art u wara wkoll meta resqu li tqalla ġifieri l-Anġli mwaqqa lejn bniet il-bnedmin u wildulhom. Raj li mulej li kbir kien il-ħażin tal-bniedem fl-art u kull sura ta' għalbu qalbu kien dejjem ħazin biss. Ekku, b'dan it-test l iskrittura imqazza mhix qed tgħidilna li di l-ġiganti kienu jeżistu u minn ma għettej li d kien jie konsisti relazzjoni bejn anġli demonijaċi -um u nis. Din l-lum nireferu għalija pala il-prattika tal-okkult, fejn il-bnidem jabbanduna li l-alla u jirrikorri għax xitan Jow prattika uħra illi faċilment tista twaslu għal possessjoni malinja fil-bnidem. U kull sura taħsibijiet għalbu kienet dejjem ħazen bis. Naturalment, meta wieħed jiġi possedut mill-ħazen, kull ħsieb f'qalbu huwa ħażin. Ekku, dan kien żmien noe u Ġesu propju qabel iż-żmien u koll ma' dan iż għax kienu ħafna illi memnuħx bla dubju dan id-dnub ma waqafx ma' zmin ġesu biss imma inkomplu nil miegħu matul l-istorja. Kif ukoll fi żminijiet naraw meta il bnidem sfurzat mill kurzitajiet u mill egojiżmu jirrikorri għas-satanizmu għas ħaħar u affarijiet oħra biex min għalek jissodisfa lilu nefsu Sfortunatament nafu kem l-okkult u popolari illum. Jidinna ġessu fl-Evangelju li għadna kif smajna ek tkun il-midġja ta' bin il-bnidem. Eku f'dan il-kontest ta' dnub il-midġja ta' bin il-bnidem tkun tiġbaħ li d-dulluvju ta' z noħeħ. Ek l ewwel l bin il-bnidem. Bin il-bnidem u titlu il-li ġessu kien iħob juża ħafna biex jirreferi għalieħ in-nefsu. U dan ifisser il-qaddej tal-bniedem. Mela ġesup bħala il-qaddej tal-bniedem, għax qabel kollu ġesu għal il-qaddej ta' Alla, qabel il midġja tiegħu maddu l ta' żmien nojem U dan ifisser li l midġja tiegħu iktar mill-ji sorpriża għax Noe kien imħeji sewwa, u dawk ta' madwaru setew wkoll jaraħ jitħejja, hija miġja illi toħlo sara tħijija. Għalix, għax Kristu bħala għaddejta għalla, jiexte jenna u jisalvana. U biex nifmu għaktar din tħijija, rridu nifmu għil kelma miġja, għax din tista tuħlo problema. Sammatew juza l-kelma parruzija, għal kelma miġja, parruzija, li ġustament ħafna jifmuwa bħala dik li nek Kristu għet li bħala it tieni miġja tiegħu. Ekku, din il-miġja ġeli tħadidna minna bħala l-axħar la ta' dinja, jew meta Kristu jiddikjara li jati, l ħazin spiċċa u jagħti s-saltna tiegħu bla mittifsa li missir missier kif insibu fl-ewwel itra ta' San Pawlu l-Korenti. Jew ukoll meta Ġesu jaqajjem li lna lkoll mill-imwiet jiġifieri b'ġisem glorjuż. Naturalment, dwar din il-miġja nistqarru il-fidi tagħna fil-kredu Imma barra din il-fema ma nistewx neskludu il-fat li parużija għabel kollox tfisser prezenza regali. Naturalment il-prezenza ta' Kristu rebbieħ fu kollox għaxu li mħallef ġust. U minnaj, ma neskludu it-tini ta' Kristu fil-glorja li għajimna minn l ikun zbal jek neskludu il-prezenza dejjem ħajja ta' Kristu irxoċt fosna specialment bis-sagramenti. Jek ma neħxux il-parużija kontinua ta' Kristu fostna, il-parużija ta' Kristu fil-qawmin mill lumwiet mix ħat għamil sensu jesk, għansi, ħat tal-biza. Aħna naslu għal-qawmin mill lumwiet jekk naċċettaw u nejxu il-parużija prezenti. Kristu stess għalilna, is saltna ta' Alla fostkom eħda. Allura, f'dan id-dawl, mela nifmu aħjar in-neċessitam tal ta' Kristu. Ta Ma' jkun sew li nifmu din il miġġja purament bħala kastik, imma pjuttost bħala tisfija. Iva, alla jintervieni fl-istorja tagħna għax fimħabtu u ħalaqna għalih jixtieq jisalvana. Ikompli l evangelju Bħalma fil-jiem ta' għabel id duluvju kienu jieklu u jixorbu jizzewġu u jizzewġu sal-jum li feħdaħal noeħ fl-arka. Bxen man tebħu sama wasal id-dulluvju u ġar li l-kulħat ek tkun il miġja ta' bin il-bnidem. Sidna ġesu Kristu jisħa fuq li wieħed għandu jisar, jitħeja. U għalek jikompi semmi il-ħajja ta' zmin noeħ jiedina jieklu u jixorbu jizzawġu u jizzawġu. Li kienu jiklu u jixorbu, jizzawġu u jizzawġu, ma kien fija xejn ħazin. Li kien ħazin u li dawn il bżonnijiet naturali dalmu kompletament rruħi l bniedem Ek li il preżenza ta' Alla In-nista in ta' zminnus eh, noem, kienu ġewa vżati bdak li kien neċessarju kem bil-prezenza stess ta' Noe u kif ukoll bil-predikazzjoni tiegħu kif tgħidin għattini jitra ta' San Pietro. Imma xorta beqgħu jgħixu kif xtaqgħu. Naturalment, ruhom kienet imdalma għalix għalix għalbom kienet maħkuma minn ħajja ħażina, maħkuma mix xitan. Għal Noe biss induna bil-vera neċessità biex jisalva, l-oħrajn ħasbu li jizwieċ u li kell huma l-ewwel neċessità biex jissalva. Imma fil-fatt kienu sejrin zbal kbir. Għal daqstant, kif id-dulluvju saffa, ekku koll il-imidġja ta' Kristu s-saffi. U din na' Kristu u man tebħux samaġe id-dulluvju u ġar li l-kulħat ek tkun il-imidġja ta' bin il bniedem Wieħed jista' jgħix fid-dlam tal ignoranza Imma b'dana kollu alla dejjem joffrilna esperjenzi biex nissafew. U propju dan l-Evanġelju jinqara fl-avvent sabiex jirxoxta minn ġofina is-sejħa li nisru billi inħejju roħna għal porużija kontinwa ta' Kristu li b'mod solenni fil-kalendarju tal-Knisja tiġi f'kull im imqaddis. Il-miġġa ta' Kristu fil-miliet tiġbaħ li d ta' żmien noja. Għax Kristu bil preżenza tiegħu rrid saffi li l-min jixtieq jissaffa. Imma imbagħad min ma rix jissaffa, għax eh, jaħseb li hu nadif u ġust jew u biss joffri in-neċessità tiegħu nefsu u ma jrix balla ħajkompli jiġi marra fl-abbissi ta' dulluvju tal-vizzi u dan ikun il-erga tijaw. Għax xista joffri dulluvju ta' vizzi, erda. Ikom til-Evangelju jajdinna imbat min li -a, a, t li jkunu fl-alqa wieħed jittijhet u liħur jitħalla. Min żewġ nissa jittħnu f-mitħna wahda, wahda tittijhet u l oħra tittħalla. Isru mela għax matafuħx il-jum li feħ jiġi s-sietkom. Dan il-versi il-ħsib dwar il-parusija jkompli jizviluppa ruħu. Ma jissemmiex aktar noje mal-familja tijaw, bl-annimali mażula li jisalva u l-oħrajn jiġu meħuda mid-dulluvju. Min flokom għanna zewx dirġiel u zewx nisa. l irġiel fl-alqa u jħet jittijħet u liħor jitħalla. In-nisa f-mitna wahda, wahda t u l-oħra t bla dubju hemm bejn din il-parabola u l-istorja ta' noja. Ix-xeb propju fl-azzjoni naturali sabiex wieħed jibqa' jgħix, jiklu u jixorbu, jiżewġu u jiżewġu. U f'din il-parabola tnejn li jkunu fl alqa jaħdmu u tnejn jitħnu f'mitna waħda. Kif edna għan nies ta' żmien dawn ukoll tal-parabola kulħadd kien jiet fuq xogħlu biex jgħix. Għal dastan f'din il-parabola wkoll jerġa' jitfaċċa il-valur tan-neċessità. X'inhu neċessarju biex tgħix. Bla dubju li taħdem u neċessità, sampaw stess jgħid mimma ma jaħdimx m'għandux id-dritt jiekol tin jitra lit-Tessalonikin. Imma hawnhekk għandna li istess bħal qabel x'inhu Skużan, xini l-ola neċessita? Xini l-ola neċessita? il bżonniet ta' din id-didja, pal-ma' xol li kel wizwieċ ma' jistew xieħdu post alla, għansi dawn ikollom sens bes jekk għom fid-dawl ta' l-ola neċessita diwa alla bes. Dak li fajnejna jista jider ovju, bla dubju, palma huwa in neċessita li taħdem imma emmu kol neċessita ola minn dak li jista jider ovju għalajnina, in neċessita li tħejji ruħek għal sidna ġesu Kristu. Rridu nejdu kol li jitħejija biex wieħed jilqa lil Kristu tista' tidher ukoll bla sens għal min moħu u mixru bes min neċessità li toffri id-dinja li tħajjarna għalija. Palma fil-fat, seta, seta tider bla sens għan min noje li jaraw li noje jibni dajsa enormi. Imma ma mruġda s-seqil bot, unaraw zminjietna stess kif id-dinja ek imsejħa ċivilizzata ta'na ti kritika valuri u drittijiet insara palma ja il-ħajja fil-ġuf tal-om u ti promuovi il-neċessita malinja u kriminali tal-abort, tal-eutanasja u tal-droga -ta u uħrajn pħalli xejn. Eku, f'dan id-daqxen, ta' parabola, jixta u kolli nimmeditaw fuq il-verbi li jissemmew. Xistaw u fissu il-verbi jittijhet u jittħalla, li jirrepet ruhom darbtejn. Dawn il-verbi fil-parabola, għal ma jissemmewx fl istorja ta' Noe imma huma koll prezenti għaliex Noe li ġie meħud bid-dajsa salva. Imma l-oħrajn kollha li tħallew ma salvawx. L-istess ġara fl istorja ta' Lot. Lot u l-familja tiegħu ġew meħuda imma dawk li tħallew f-sodoma u Gomorra in erdu. Ekku, nemmen li jittifsira ġusta għal dawn il-verbi jittijħat u jittħalla ija li Kristu jallimna li jil-prezenza tijew automatikament titlo paħazla bħalma il-bidwi jazil il qamħa mistikrana. Persuna għaxkun imħijija ta' taħalla tiġi maħzula biex tittieħed t-mout għal din id-dinja. Bħalma fil-fat ħafna insara minna li b'konvinzjoni sħiħa u sinċira jina taw għal-alla. Mentri titħalla dik il-persuna li trid tibqa' skont il-valuri ta' din id-dinja. Imbagħad f'din id, -id ta' parabola b'differenza mill-istorja ta' Noe għandna il kwistjoni ta' sorpriża għax fil-każ ta' Noe u s, Ax, -s kienu avżati minn qabel. Għal daqstant wieħed għandu jkun dejjem imħejji f'dak li hu neċessarju għal- ta' Kristu. L-Evanġelju jkompli dan għandkom tifmu, jekk ikun jaf id-dar flima ma sija tal-lejl għandu jiġi l-ħalliel jisħar u ma jħallix daru tinfetax. Għalek intom u kol kunum ħijijin, għax fissija li ma tobsrux fija jiġi bin il-bnidem. Eku f'din it-tini parabola ġesu jitkellem minnu nifsu bħala الحليل اللي ييجي في السيّة الليل. ملأ إسا الميجاتا كريستو مش بس تستعد كون صور بريزا علينا، إما وكل إسا في السيّة الليل تكلبه هتواجه دمنا. الدار هي الروح تانا. السيّة الليل هي السيّة تضيفي تانا. وان كريستو مو بيش أتوقع كافر، حالك يكو أتيست نيك فلار لا. Kristu qed jallimna sabi biex nifmu ħajjitna bħala sara kontinwa. ħajjitna miex daqqa sabiħa u daqqa kera. ħajjitna ija flimkien sabiħa u kera. Sempliċement wieħed irrit jisar il-ħin kollu għaxan dawk il-moment il jalina fursi jistu vidru bieħ, eh, ma jistu vikunu tadlam jekk qalbna ma tkunx mistriħa falla. Alla ma jiltaqax maħna b-sistema programmata. Flantik Testment, donnom kienu għamlu diversi ricetti kif kellu jider il-Messija. Imma zgur, illi ma qatewx, għaxħat maħolom, bit-tarbija Ġesù li benta fl flar ta' Betlem imwiret minn Marija, ħdejn baqra uħmara, u mrobbi minn Giuseppi ġewwa nazaret. ħat maħoloma tassew li kienu qed jistennewh nizel bi li tammex minn fuq isħab tas-sema. Hekk riduh jinżel fuq l-art imma alla mhuwiex ħabib tas-sinjali sensazzjonali. Jiġi kif qatt u qatt ma L-importanti li qalbna ma tkunx maħkuma mid-dalma tar-raqda, mid midnub, imma tkun imqajma t tisar fuq ħajjitna ħalli ma titlef xejn mizbuħija li jalla iħalli minn kull fejn jaddi. Nistennaw lil-Kristu billi nisru u dan namluħ billi nejxu l-Evanġelju. L-aktar il-kmandament il kbir il li ħallilna. Natijkom kmandament ġdijt li tħobbu li xul xejn pal maħabbejtkom jen. Ekkum minna jirdan il-kmandament, il-kmandament il, il, il oħra ma s-sjans. sens. Unala din il-meditazzjo tal-lekzju divina tal ewwel ħat tal-avvent bitħijja għal-miliet bantifona li nsibuwa fil-kompieta tal-talb tas-sijat li nejdu kull jom. Salvana mulej u ħarisna, binar u bil-lejl, biex nistru ma' Kristu u nisruħu fis Amen.